Ħafna drabi nisimgħu bil-frażi, bl-statement illi iż-żgħażagħ huma il-futur tal-Knisja jew inkella tas-soċjetà. U forsi din aħna ngħiduha jew biex inserħu l-kuxjenza għaliex ħin naraw il-knejjes tagħna forsi neqsin xi ftit miż-żgħażagħ hemm l-assenza taż-żgħażagħ, allura nserħu l-kuxjenza x'ngħidu dak mhux issa imma fil-futur qatt jiġu l-Knisja. Xi drabi forsi anke ngħidu din il-ħaġa biex nirresponsabilizzawhom ħalli jħossuhom illi għandhom jersqu aktar lejn il-Knisja. Hekk imma f'dawn il-ħsibijiet forsi wieħed jinnota li m'hemmx korrettezza għalfejn. U s-sinodu urina din il-ħaġa, is-sinodu urina il-fatt li iż-żgħażagħ mhumiex il-futur tal-Knisja, imma iż-żgħażagħ huma il-preżent tal-Knisja. U din kienet waħda mill-affarijiet illi smajnija forsi diversi drabi imma qatt ma tajnija importanza u li nisimgħuha fis-sinodu għalina tfisser ħafna. Hemm bżonn li nifhmu illi iż-żgħażagħ issa għandhom x'offrulna mhux meta jikbru, issa. U għalhekk forsi wieħed jistaqsi kif jistgħu dawn joffrulna xi ħaġa, kif jistgħu jkunu aktar parti ħajja mill-Knisja. U malajr wieħed jibda jgħid iż-żgħażagħ tagħna jistgħu jkunu dawk li jiżbaljaw it-toroq, dawk li l-enerġija tagħhom ma jafux jiċċeniljawha tajjeb. U hawnhekk tidħol forsi jidħol it-tieni punt ta' dak li nixtieq insemmi mis-sinodu. Is-sinodu ipprova jurina aktar biċ-ċar illi iż-żgħażagħ jistgħu jarrikkixxu l-Knisja. U bl-istess mod jew inkella bil-maqlub il-Knisja tista' tiġi tista' tarrikkixxi, anzi għandha tarrikkixxi liż-żgħażagħ. Jekk nibdew bl-ewwel waħda, iż-żgħażagħ jarrikkixxu l-Knisja kif? Bliema mod? Jekk jiżbaljaw, kif jistgħu jarrikkixxu l-Knisja? L-ewwel qed ħadd mhu perfett, lanqas aħna l-adulti m'aħna perfetti, imma fl-istess ħin l-enerġija taż-żgħażagħ, l-element ta' kuraġġ li hemm fihom, l-element ta' kreattività, ta' enerġija pożittiva li tista' toħroġ minnhom u anke hekk ċertu qawwa, dan kollu jista' jgħin biex il-Knisja tagħmel ċertu passi illi forsi tibża tagħmilhom, mentri l-ispirtu żagħżugħ huwa dak illi ħafna drabi jieħu gost jirriskja, ma jibżax jirriskja. U hekk nistgħu ngħidu li żgħażagħ iva b'dan il-mod jistgħu jarrikkixxu l-Knisja. Mill-banda l-oħra, jekk nitkellmu fuq kif il-Knisja tista' tiġi arrikkita, fuq kif iż-żgħażagħ jistgħu jiġu arrikkiti mill-Knisja, hawnhekk nistgħu nitkellmu fuq il-fatt kif il-Knisja għandha esperjenza twila. Għandha ħafna x'tista' tagħti liż-żgħażagħ tagħna. Għandha tista' tigwidahom, tista' tmexxihom. U dan huwa l-mod kif anke fl-aħħar laqgħa li kellna bejn l-isqof tagħna Mario u żgħażagħ Awċejn, tkellemna fuq din il-ħaġa li l-Knisja jew insejħula l-Knisja adulta u l-Knisja żagħżugħa tista' b'xi mod tibni pont, bridge bejniethom sabiex flimkien jiltaqgħu u hekk issir Knisja kompluta kif suppost, kif għandha tkun. Nirringrazzjaw hekk lil dan is-sinodu illi reġa' fetħilna orizzonti ġodda u m'għandniex għalfejn nibżgħu sabiex nesperimentaw affarijiet ġodda fejn l-istess sinodu qalilna isma' oħorġu mill-knejjes tal-ġebel, oħorġu wkoll għazzardejt oħorġu wkoll miċ-ċentri tagħkom taż-żgħażagħ, idħlu fl-iskejjel, idħlu fil-postijiet diġitali, idħlu fejn tidħol l-arti, fejn tidħol il-mużika. U dan huwa l-awguri tiegħi illi aħna li naħdmu maż-żgħażagħ inkunu kapaċi nilbsu dan l-element żagħżugħ, inħalluhom jibdluna biex inkunu nistgħu anke aħna ngħinuhom jinbidlu.